L-għodwa tajba, nilqakom għal Quddiesa tal-lum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi, mill-kappella tal-Isptar San Luqa. Jikkonċelebra Duna l-Iksbezzina, il-kappillan ta' dan l-isptar. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-paċi magħkom. Nsellmilkom il-koll, nsellem kull min hawn preżenti hawnhekk f'din il-kappella dedikata lil San Luqa, Dr. Steven Zammit, l-istaff kollu, il-ħaddiema kollha li ħadmu wkoll biex jirrinnovaw din il-kappella, lil dawk kollha rikoverati fl-Isptar Karin Grek li qegħdin miġburin hawn fadal l-Iksbezzina wkoll li għaddi servizz hawnhekk. Nistedinkom ilkom ukoll qed issegwu permezz tal-Television Malta kif ukoll fuq il-social media nistedinkom biex nieħdu sehem f'din iċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija filwaqt li nirringrazzjaw l-Alla nitolbuh ukoll il-barka u l-għajnuna tiegħu. Inti t-triq li twassalna ant il-Missier mulej ħnejna. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid Kristu ħnejna. Inti l-ħajja li bija ngħixu fik mulej ħnejna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla ħanin li tista' kollox, minnek ġej li l-fideli tiegħek jagħtuk servizz xieraq u ta' ġieħ. Għammel li mingħajr ebda tfixkil inħaffu biex niksbu l-wedit tiegħek bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miekix u jissaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Ittra ta' San Pawl Apostlu lir-Rumani. Eżis, jien żgur minnkom ħuti li jintom il-koll mlija bit-tieba u bl-erf kollu, kapaċi twidbu lil xulxin. Imma jien għamilt il-qalb u ktibtilkom biex infakkarkom f'xi ħwejjeġ. Dan għamiltu bil-grazzja li tani Alla li nkun Ministru ta' Kristu Ġesu fost il-pagani, ikkonsagrat biex naħdem għall-Evanġelju ta' Alla u nagħmel mill-ġnus offerta mqazza mill-Ispirtu Santu li toġob lil Alla. Għalhekk jien għandi biex nitkabbar fi Kristu Ġesu fis-servizz tiegħi għal Alla. Ma nissogra nsemmi xejn jekk mhux dak li għamel Kristu permezz tiegħi biex inwassal il-pagani għall-ubbidjenza bil-kelma u bl-emil, bil-qawwa tas-sinjali u l-mirakli,
bil-qawwa tal-Ispirtu tal-Alla. Hekk permezz tiegħi seħħ ix-xandir tal-Evanġelju ta' Kristu minn Ġerusalemm sal-inħawi ta' madwara sal-Illirja. Ix-xewqa tiegħi hi li nxandar l-Evanġelju fejn qatt ma semma Kristu, sabiex ma nkunx bnejt fuq sisin li jkun qiegħed ħaddieħor kif inhu miktub, biex dawk li qatt ma kellhom l-aħbar jaraw u dak li qatt ma semgħu fbih jifhmuh. Il-kelma tal-Mulej. Flimkien, fajnejn il-ġnus wera il-ġustizzja tiegħu. Fajnejn il-ġnus wera il-ġustizzja tiegħu. Għannu lill-Mulej għanja ġdida għax għamel ħwejjeġ tal-għaġeb. Ġibitlu rebħa l-leminija tiegħu u drieħ imqaddes tiegħu. Flimkien, fajnejn il-ġnus wera il-ġustizzja tiegħu. Għarra fil-Mulej is-salvazzjoni tiegħu. Fajnejn il-ġnus wera il-ġustizzja tiegħu. Ftakar fit-tiba u l-fedeltà tiegħu mal-poplu ta' Iżrael. Flimkien, fajnejn il-ġnus wera il-ġustizzja tiegħu. L-art kollha minn tarfa l-ieħor rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Għajtu bil-ferħ lill-Mulej fl-art kollha, infexxu fil-għena, ifirħu u għannu. Flimkien, fajnejn il-ġnus wera il-ġustizzja tiegħu. Min iżomm il-kelma ta' Ġesu Kristu fihem tassew l-imħabba ta' Alla fil-milja tagħha. Ma'kom, dan huwa qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Ġesu qal id-dixxipli tiegħu: kien hemm raġel qani li kellu amministratur u lil dan xilewh lil sidu bħalli kieku kien qiegħed iberbaqlu ġidu. Għalhekk is-sid sejjaħlu qallu: dan x'inhu li qed nisma' fuqek? Agħtini l-kont tal-amministrazzjoni tiegħek għax ma tistax tibqa' iżjed amministratur tiegħi. L-amministratur bejnu bejn ruħu qal: issa x'ser nagħmel la darba sidi se jneħħini mill-amministrazzjoni? Immur nażaq ma niflaħx, nittallab nistħi. Nafx nagħmel ħalli meta nitwarrab minn hawn insib lil ħadd ieħor jilqani għandu. U wieħed minnhom wieħed bat għal dawk li kellhom jagħtu lil sidu. Kemm għandek tagħtih lil sidi? Staqsa l-ewwel wieħed. 100 barmil żejt wieġbu dak. Oħroġ il-karti tiegħek, oqgħod bil-qiegħda malajr u ikteb 50 qallu. Lil ieħor staqsih: u inti kemm għandek tagħti? 100 xkora qamħ qallu. Oħroġ il-karti tiegħek, ikteb 80. U s-sid faħru lil dak l-amministratur diżonest tal-li ħadem brasu għax ulit id-dinja ma' min huwa tal-qata tagħhom jimxu bil-aqal aktar minn ulit id-dawl. Din hija l-kelma tal-Mulej kif hi. Din il-parabola li Ġesu qal fl-Evanġelju llum turina konċentrazzjoni ta' ħażen, xibka ta' ħażen. Għandna id-diżonestà, il-qerq, id-berbiq miġġiet ta' ħaddieħor, l-amministrazzjoni ħażina, korruzzjoni u l-kompliċità. Kienu jeżistu fi żmien Ġesu, għadhom jeżistu wkoll fi żmienna. Kien hemm dan l-amministratur illi kellu din l-akkuża
li hija tiberbaq ġid is-sit. Kienet vera, mid-dera kienet vera, il għaliex donnu baqa sal-aħħar ukoll iberbaq il-ġid ta' dan ir-raġel għani. L-Evanġelju jgħid illi beda jaħseb kif se jagħmel biex ma jiġix daru mal-ħajt. U allura sejjaħ il-dawk li kellhom id-dejn ma' dan ir-raġel għani u għalilhom biex fil-karta jekk għandhom 100 pereżempju jiktbu minflok li għandhom 50, jagħtuh 50 jew 80. Jiġifieri għarraq hemmhekk ukoll. U l-Evanġelju jgħid x'kienet ir-reazzjoni tas-sit li dan induna x'qed jiġri. Kont taħseb illi l-Evanġelju se jgħid kif induna dan x'qed jagħmillu l-amministratur, jibda jgħajjat, jirrabja, isabbat u jgħidlu tlaq lil barra. L-Evanġelju jgħid minflok illi dan is-sit faħħar lill-amministratur talli ħadem brasu. Naturalment ma jkomplix l-istorja, l-Evanġelju ma jgħidx għandi nifhem jien li l-ewwel faħru mbagħad qallu jekk jogħġbok issa itlaq il-barra ma nistax nafdak. Imma faħru talli ħadem brasu. U hawn hu l-messaġġ importanti li jrid jagħti Ġesu permezz din il-parabola. Għax Ġesu qed jgħid aħna għandna nkunu dejjem bil-għaqal. Bil-għaqal ifisser l-ewwel li ma nagħmlux bħal dan l-amministratur. Illi naqdu b'responsabbiltà id-dmirijiet tagħna. Imma mbagħad ukoll l-għaqal ifisser li nkunu attenti li ħadd ma jqarraq bina. U tnejn imorru flimkien. Għalma Ġesu kien qal kunu safjin bħal ħamiem u għaqlin bħal sriep. U Ġesu għadhom flimkien. U hekk irid ukoll meta jagħti din messaġġ f'din il-parabola. Li qed jgħid Ġesu huwa dan li aħna nkunu dejjem nimxu b'onestà fil-ħidma tagħna tax-xogħol. Li naqdu ix-xogħol tagħna b'responsabbiltà. U l-amministrazzjoni li tkun fdata f'idejna naqdu id-dmirijiet tagħna b'mod tajjeb. Dak li jrid Ġesu minna, imma jrid ukoll lilna niftakru li qegħdin ngħixu f'dinja fejn jeżisti ħafna ħażen. Jgħidilna biex ma nittieħdux minnu u fl-istess waqt biex ikollna l-għaqal ħalli ħadd ma jqarraq bina u ħadd ma jiddaħħalna f'xi xibka. It-tnejn imorru flimkien u dak li qed jitlob Ġesu llum fl-Evanġelju għalhekk jgħidilna biex inkunu bil-għaqal. Għalhekk jgħid kultantu li tidlamu m'aktar bil-għaqal minnu li tiddawl ma' minnu tal-qata tagħhom, maħna jridna ma nkunux tal-qata tagħhom. Ġifieri naħdmu biex dejjem inkunu responsabbli aħna u bil-għaqal aħna u nagħmlu l-affarijiet sew aħna. Imma wkoll fl-istess waqt inħadmu moħħna ħalli ħadd ma jqarra bina u ħadd ma jitħaq bina. Ejjew nitolbu l-Ġesu llum din il-ċelebrazzjoni sperati mill-Evanġelju tiegħu llum biex aħna nkunu nies onesti, ngħixu l-valuri li għallimna hu, naqdu l-amministrazzjoni li tkun fdata f'idejna b'responsabbiltà, imma fl-istess waqt naħdmu biex bil-għaqal tagħna ħadd ma jqarraq bina. Iju issa nresqu it-talbiet tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina
Kun mulej mal-Knisja tiegħek jina biex tkompli ix-xanda l-Evanġelju tiegħek lill-ġnus kollha nitolbu. Ispirati mill-kelma tiegħek nitolbuk mulej biex aħna naqdu dejjem dmirna b'onestà u b'responsabbiltà u fl-istess waqt b'ħafna għaqal biex ħadd ma jqarraq bina nitolbu. Nitolbu għal dawk kollha li huma pazjenti fl-isptar Karin Grek, nitolbu wkoll għall-istaff kollu li qiegħed għas-servizz tagħhom, nitolbu biex ikun hawn tassew komunità ta' imħabba, ta' ġenerożità, ta' attenzjoni lejn id-dinjità ta' kull persuna. Nitolbu. Nitolbu l-mulej biex jagħtina l-grazzja ħalli aħna ngħixu id-dbatija maqudin miegħu b'kuraġġ u b'ħafna paċi fil-qalb tagħna. Nitolbu. Nirringrazzjaw il-mulej ukoll għal dawk kollha li ħadmu u qed jaħdmu biex dan il-post kun tassew post sabiħ, rinnovat, hawnhekk il-kappella ta' San Luqa, u nitolbu biex dal-post li tant serva ta' faraġġ u ta' għajnuna tul is-snin għal ħafna nies ikompli jkun għajn ta' barka u ta' ħafna sliem u mħabba mingħand il-mulej. Nitolbu. U nitolbu għal dawk kollha li għaddew għal ħajja ta' dejjem, speċjalment f'dawn l-aħħar jiem, u għal dawk ukoll li ġarbu it-telfa ta' xi ħadd għażiż għalihom. Nitolbu. Waqt niftakru anki llum fil-dawk li huma pazjenti hawn, niftakru wkoll f'dawk li huma morda fl-isptar, f'sptarijiet l-oħra, kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta, u nitolbu wkoll għalihom. Nitolbu. Mulej nitolbuk il-qatt tal-bit tagħna żommna dejjem fl-imħabba tiegħek bi Kristu Sidna. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Ammen mulej li s-sagrifiċċju li sirin inġeddu jitlaq quddiemek bħal offerta safja li tniżżel fuqna l-kotra ta' ħnina tiegħek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwew xieraq tassew mulej Missier Quddies Alla ta' dejjem mi tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irruddulek ħajr bi Kristu Sidna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu. F'idi ħajja nistqarru l-qawmin tiegħu u b'tamma sħiħa nistennew jiġi fi glorja. Għalhekk ma nqaddisinu l-anġi kollha nfaħruk u ntennulek bla qiegħda. Quddies, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Smewwiet l-art mimlija bi glorja tiegħek. Wasanna fl-għola tas-smewwiet. Birek minn ġej f'isem il-mulej, wasanna fl-għola tas-smewwiet. Quddies tas-sewwint mulej inti lajn ta' kull Quddiesija. Qaddes għalhekk nitolbu dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Meta kien jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tali disċipli tiegħu u qal:
ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħ l-kalċi reġarat il-ħajr tali disċipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. It-temm li jxirret għalikom u għal-bnedmin kollha l-maħfra ta' tnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawwien ta' Sidna Ġesu Kristu, nafrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton miegħi għaddej tiegħek minn ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għatilina wkoll il-wirth tal-ħajja ta' dejjem. Imkien mal-Verġin Qazza u Malla Marija ma' San Giusepp, mal-Apostli ma' San Luqa u l-Qaddissin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu bnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missi li tista' kollox, flimkien ma' l-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Iju flimkien nitolbu t-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħaluliet tal-istess missier tagħna, missierna li jinti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dobietna bħalma naħfru minn oħati għalina, la daħanix fit-tiġrib, isseħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Muli Ġesu Kristu li għedt l-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u l-għaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Nagħtu l-paċi li xulxin. Ħaruf Talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħinna lina. Ħaruf Talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħinna lina. Ħaruf Talla li tneħħid nubiet tad-dinja. Dan hu il-ħaruf Talla, dan hu li jneħħid nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf.
Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Kabbar fina mulej il-ħidma qawwija tiegħek u ġeddidna bis-sagramenti tas-sema biex bil-grazzja tiegħek nitħejjew tajjeb ħalli niksbu il-ġid imwiet il-min jirċevihom bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Imbirku l-mulej. Il-barka twassalna fit-tmiem il-Quddiesa tal-lum. It-talba tar-Rużarju tistgħu ssegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna tal-Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Bħalissa l-Knisja f'Malta għaddejja minn proċess ta' tiġdid biex tkun knisja li tisma', li tilqa', li takkumpanja u knisja li toħroġ. Għal aktar dettalji żur il-website vjaġġ.knisja.mt. Grazzi tal-inqattu magħna għal dan il-mument ta' talb.
Noffru dan ir-Rużarju għal pazjenti kollha fl-isptarijiet, speċjalment fl-isptar Karin Grek, u għall-istaff kollu li qegħdin jaqduhom b'ħafna mħabba u ġenerożità. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Alla tana smat tal-btana ejna waqaf magħna glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Marja Santissima, urina li inti omna għalik jisma tal-btana, dak li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna minna tal-infern, u ġenna l-irweħ kollha wien id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ, meta konsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija, meta Sien Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u għereq l-araq tad-demm. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema ikda fl-art. Slim għalik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Marja Santissima, urina li inti omna li kisma tal-btana, dak twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna minna tal-infern, u ġenna l-irweħ kollha wien id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru ta' tbatija, meta Sien Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flaġellawh. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema ikda fl-art. Slim għalik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma tal-btana dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħalna, u Ġesu għaffrina dubietna ħarissa minna tal-infern, u ġenera l-weħ kolla għajn id-dawk li liktar jeħtiġu ħnina tijak. Nikonsidraw fit-tielet misteru ta' tbatija, meta sina Ġesu Kristu kien inkorunat bix-xewk. Missirna ninti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li tritint kif fis-sema hekk ta' fl-art. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Marija Santissima, urina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu għaffrina dubietna ħarisna minna tal-infern, u ġenera l-weħ kollha għajn id-dawk li liktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba misteru ta' tbatija, meta sina Ġesu Kristu kien mogħbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju.
Missirna inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek birk inti fost in-nisa mpierek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek birk inti fost in-nisa mpierek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek birk inti fost in-nisa mpierek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek birk inti fost in-nisa mpierek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek birk inti fost in-nisa mpierek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek birk inti fost in-nisa mpierek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek birk inti fost in-nisa mpierek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek birk inti fost in-nisa mpierek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek birk inti fost in-nisa mpierek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek birk inti fost in-nisa mpierek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Marija Santissima, urina li inti omna li kisma tal-btana dak id-wilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minnat tal-infern u ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tat-tbatija meta Sien Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara t-tliet tal-agonija miet. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek birk inti fost in-nisa mpierek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek birk inti fost in-nisa mpierek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek birk inti fost in-nisa mpierek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek birk inti fost in-nisa mpierek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek birk inti fost in-nisa mpierek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek birk inti fost in-nisa mpierek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek birk inti fost in-nisa mpierek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek birk inti fost in-nisa mpierek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek birk inti fost in-nisa mpierek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek birk inti fost in-nisa
Nbirik il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma talbtana dak it-wilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu offrinna dobietna ħarisna minna tal-infern u ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slim għalik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tamatana slim għalik. Lilek inajtu għaliex aħna it-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibqu nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dak l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u urina wara dan it-turufnament il-Ġesu frott imbirek ta' ġuf tiegħek u ħanina opija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-femma tal-Papa missilna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Għatihom mulej il-mistriħ ta' dejjem, jistriħu ma fil-paċi. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, Kristu ismana, Kristu l-qattalbtana. Missier eternalla, Iben Alla li fdejt id-dinja, Spirtu qaddis Alla, Trinita qaddisa Alla wieħed, imqazza Marija, imqazza Alla, imqazza xebba ta' xbejbiet, ta' Kristu, il-Knisja, tal-ħnina, tal-grazzja ta' Alla, muxebba, mit-tama, l-iżjed safja, l-iżjed nadifa, bla teba, li tistħoq l-imħabba, tal-aġeb, tal-pariri tajjeb, ta' min ħalaqna, ta' min salvana, xebba kollok għaqal, xebba li tistħoq kull qima, xebba li tistħoq kull foħrija, xebba kollok seta, xebba kollok ħniena, xebba dejjem marbuta ma' Alla, mena ta' qdussija, tron tal-erf, bidu tal-ferħtana, amara tal-Ispirtu Santu, amara ta' kull grazzja, amara ta' kull tieba, warda mistika, torri ta' David, torri ta' Lavorju, dar ta' deb, arka ta' rabta l-ġdida, bib ta' sema, kewba ta' filgħodu, saħħa tal-morda, kien tal-midinbin, faraġġ tal-migranti, faraġġ tal-imniktin, għajnuna tal-insara, sultana tal-anġli, sultana tal-patriarki, sultana tal-profeti, sultana tal-apostli, sultana tal-martri, sultana tal-konfessuri, sultana tal-verġni, sultana tal-qaddissin kollha, sultana mnisla minn l-ewwel teba, sultana mtella s-sema, sultana tal-Rużarju mqaddes, sultana tal-familja, sultana tal-paċi. Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Itlob għalina Quddiesa Alla.
Għatilin għaddijatijek mulejana nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlussin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Talba li San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju, irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, intlawa fost siqtajja tas-sema, itfa bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe slim għalik ħarris tal-Feddej u għarrus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek l-ibnu fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppe kun missier għalina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Aqlana l-grazzja, il-ħnien u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, San Sebastian Martri, Santu Rocco, San Paul Missirna, San Publiu, San George Preca, Beatu Nazio Falzon, Beata Adeodata Pisani, intom qaddisin protetturi tagħna. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek hekk nħossu fina bla għeda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu sagrament tal-artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata konċizzjoni tagħha, imbirek it-logdorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uomm, imbirek San Giuseppe Parus kassismu tagħha, imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.